L-aħħar taħriġ li ngħata f'każ li Fl-Ibra Maltin jinxteret iż-żejt minn bastimenti kien fl-1999. Da minkejja ta' kull sena mit-territorju Malti jgħaddu madwar 65,000 bastiment. Għaldaqstant Transport Malta ħasset il-ħtieġa terġa' torganizza taħriġ b'nies ġodda u speċjalizzati li għandu jibda sa Novembru. Ta' dettalji dwar dan il-Kaptan Richard Gabriele, uffiċjal responsabbli mit-tniġġis u l-inċidenti fil-portijiet waqt seminar organizzat minn Transport Malta. Konna awtoritajiet differenti, konna grupp sew ta' nies, imma kif issemma diġà fil-bidu nies min jirtira, min jimxi għal ximkien ieħor. Allura ħassejna li kellna ċans nġibu l-fondi biex namlu dan il-proġett. Għal dan it-taħriġ hemm iddedikati 350,000 euro fondi minn Norveġja, Liechtenstein u l-Iżlanda. It-taħriġ se jinvolvi lill-MEPA, lill-Protezzjoni Ċivili, lill-Pulizija, lill-Forzi Armati ta' Malta u anki lill-NGOs. Se jkun hemm ukoll is-sem tad-Dipartiment tas-Saħħa. Il-Public Health għandu rol importanti f'każ li jkun hemm inċident illi jara is-saħħa tan-nies fil-bajjiet u anka mill-Dipartiment tal-Emerġenza, l-Accident and Emergency, il-għaliex f'każi fejn inti għandek daw it-tip ta' inċidenti jista' jkollok anka injuries u titratta n-nies għal xi injuries li jinqalgħu. Qabel ma jibda t-taħriġ kien hemm bżonn li jsiru studji speċifiċi fosthom anke dwar it-tħaffir ta' żejt fl-Ibra f'Malta jew fil-qrib. Kenna żewġ studji li qed nitkellmu fuqhom bħalissa, wieħed biex jindirizza ir-risks minn offshore drilling, ġifieri minn drilling li jsir ta' platforms barra it-territorju Malti. It-tieni studju huwa biex raw xi training għandu bżonn il-pajjiż fuq livell nazzjonali